It-tnejn il-Gżira Awċija se terġa' tibda tilqa' lil-Maltin u lit-turisti jekk kif se jitneħħew ir-restrizzjonijiet fuq l-ivvjaġġar bejn il-gżejjer. F'Għawdex is-settur turistiku jinsab lest biex wara diversi ġimgħat kwiet aktar mis-soltu jerġa' jara l-attività bħal qabel. Dal-istazzjon qassam il-fliegu ħdejn il-bajja popolari ta' Marsalforn fi sfond ta' proġett ġdid u mill-isbaħ innota bosta sidien ta' ristoranti ħerqana jagħmlu l-aħħar preparamenti sabiex jerġgħu jibdew iservu lil klijenti fuq l-imwejjed. Sentiment li qasmu magħna is-sit tar-ristorant Kenneth Grek. Mela l-preparamenti huma ħafna li jinkludu l-iktar ħaġa importanti nżommu d-distanza ta' 10 metri bejn mejta oħra. Il-weight supplement kienet xi ħaġa importanti ħafna. Jien ngħid li kieku ma kienx hemm il-weight supplement ma stajtx inżomm il-ħaddiema li għandi jaħdmu miegħi. Jidher li t-turisti wkoll qed ifittxu biex iqattew il-btala tagħhom fil-Gżira Awċija hekk kif il-kmamar f'postijiet differenti ta' akkomodazzjoni wkoll qed jimtlew. Iltqajna ma' rappreżentant tal-lukanda ewlenija f'Għawdex u li toffri xeni pittoreski tal-Port tal-Imġar li saħaq l-importanza tal-iskema tal-Awtorità Maltija Turiżmu u l-Gvern. Kellna feedback tajjeb ħafna mit-turisti rigward l-inċentiv tal-MTA kif ukoll l-għajnuna li kellna mill-Gold Zone Tourism Association fejn ta' kuljum tawna aġġornamenti rigward inċentivi ġodda u skemi għall-lukandi. Għalkemm ħajkonna sena diffiċli xorta nemmen li bil-prodott li għandha Malta u Għawdex għandna nibqgħu pożittivi li naraw it-turisti lura lejn pajjiżna. Il-Chairman tal-Gold Zone Channel Joe Cordina spjega li l-kumpanija lesta wkoll sabiex mill-jiem li ġejjin tilqa' domanda ta' Maltin u turisti li mistennija iżuru l-gżira ta' tlitolijiet. Il-Gold Zone Channel qed tipprepara għal biex inkun nistgħu nagħtu servizz għad-domanda li ser ikun hemm. Aħna qegħdin nistennew li d-domanda ser tikber, ovvjament, u għalhekk minn nhar it-tnejn 17 ta' Mejju aħna ser nibdlu t-timetable għal dik tas-sajf fejn is-servizz se jkun frekwenti ħafna. Fil-kabina tal-kaptan tal-vapur ta' Pinu b'veduti mill-isbaħ tal-Gżira ċkejkna ta' Kemuna rajna wkoll ħaddiema fuq ix-xwiek lesti biex bil-protokolli kollha jerġgħu jaraw vapuri mimlija nies li sejrin jitpaxxew bil-Gżira Awċija.